Ġimma importanti għall politika Ewropea e kif propju fil-binja ta' warajna ħatkun qed issir elezzjoni għall President tal-Parlament Ewropew u għall President tal-Kummissjoni Ewropea. Fil-fatt, 720 membru parlamentari Ewropew li ġew eletti fl-elezzjonijiet li saru f'diversi pajjiżi Ewropej tul ix-xahar li għadda ħajkunu qed jaslu min ħajkun iservi u jaqdi dmiru f'dan l-irwol f'din il-leġislatura. It-tlieta, il-plenarja tal-Parlament Ewropew se tkun qed tivvota dwar min għandu jservi bħala President tal-Parlament Ewropew għas-sentej u nofs ġejjin. S'issa, l-unika kandidata biex isservi dan l-irwol il-Maltija Roberta Metsola, li diġà servit il-kariga fl-aħħar sentej u nofs u li ġiet nominata uffiċjalment bħala kandidata tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew, l-IPP, li hu l-akbar grupp politiku fl-istituzzjoni. In-nomina tagħha ġiet ikkonfermata wara vot ta' approvazzjoni mill-Ewroparlamentari tal-Partit Popolari Ewropew fl-laqgħa fil-Magħluq. Metsola titokkupa r-rwol ta' President tal-Parlament Ewropew meta fit-18 ta' Jannar tal-2022 kienet ġabet il-maġġoranza fost il-membri parlamentari Ewropej u għelbet lil żewġ kandidati oħrajn. Jekk Metsola trid tiġi eletta bħala President, tkun it-tieni persuna fl-istorja tal-Parlament Ewropew li ngħatat il-fiduċja għat-tieni mandat infila. I wkoll it-tielet mara li servit f'dan l-irwol. Kull grupp politiku jista' jinnomina persuna biex tkun kandidata għal President din l-istituzzjoni Ewropea. Il-ħamis imbagħad, il-Parlament Ewropew se jkun qed jivvota mill-ġdid. Din id-darba dwar jekk japprovax il-kandidata tal-IPP wkoll Ursula von der Leyen bħala President tal-Parlament Ewropew. Dan wara li ftit ta' ġimgħat ilu, il-mexxejja Ewropej Summit tal-Kunsill Ewropew qablu li von der Leyen għandha terġa' sservi bħala President tal-Kummissjoni Ewropea għal 5 snin li ġejjin, kif għamlet fl-aħħar leġislatura. Jekk il-Parlament Ewropew japprov mill-ġdid, tkun it-tielet President tal-Kummissjoni li tesservi għat-tieni leġislatura u l-ewwel mara li tagħmel dan. Sa dan it-tant, illum fil-plenarja tal-Parlament Ewropew saret ukoll ċerimonja fejn membri parlamentari Ewropej li temmew is-servizz tagħhom fid-9 leġislatura li għaddiet ingħataw rikonoxximent. Dawk kienu jinkludu wkoll il-membri parlamentari Ewropej Alfred Sant, José Kotajjar u Simon Geller.